Is-sibt filgħodu tresqu l-qorti quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit 3 żgħażagħ brabta ma' ċirku kriminali li jinvolvi serq ta' muturi minn diversi lokalitajiet. Justin Snussi ta' 18-il sena minn Birzebbuġa tressaq separatament miż-żewġ akkużati l-oħra. Id-difiża talbet il-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u hemm diversi xhieda pajżana li għadhom iridu jiġdu. L-imputat offrit ruħa bħala garanzija iżda l-qorti ma laqgħetx it-talba u baqa' jinżamm arrestat. Iż-żewġ żgħażagħ l-oħra wieħed ta' 14-il sena miż-Żejtun u l-ieħor ta' 19-il sena minn Ħażabbar wieġbu ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Il-qorti stqarret li hija konxja tal-fatt li wieħed mill-akkużati huwa minorenni u għalhekk tagħti dritt li l-każ jinstema' mill-qorti tal-minorenni. Dawn iż-żewġ żgħażagħ ġew arrestati wara xulxin iż-Żejtun wara li rom sit ta' wieħed mill-muturi misruqa. L-akkużati kkollaboraw billi jgħenu fl-investigazzjonijiet u wrew li rridu jippruvaw jirranġaw is-sitwazzjoni. Fil-każ taż-żagħżugħ ta' 19-il sena l-qorti laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 10,000 euro u diversi kundizzjonijiet. Rigward l-akkużat ta' 14-il sena il-qorti talbet biex issir rapport ta' qabel is-sentenza u li l-akkużat jittieħed fil-faċilità korrettiva għaż-żgħażagħ kors. Qarbi ta' 22 sena residenti Marsa Skala tressaq il-qorti mixli li sawwa tweġġa' u weddet lill-eks sieħba tiegħu ta' 19-il sena li flimkien għandhom tarbija ta' 3 xhur. L-imputat ammetta l-akkużi miġjuba kontrih waqt li l-prosekuzzjoni stqarret li l-akkużat qed jgħix b'mod irregolari f'pajjiżna. Il-qorti sabet l-akkużat ħati u kkundannatu sena priġunerija sospiżi għal 3 snin. Imponiet ukoll ordni ta' trażżin għal 3 snin favur il-vittma. Apparti minn hekk l-akkużat se jiġi deportat immedjatament. L-unika kuntatt li jista' jkollhom l-akkużat u l-vittma hija biex jara lil ibnu permezz ta' video wkoll.